Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela ħabbar li s-Sur Glenn Mikallef se jkun innominat ta' Malta għal kariga ta' Kummissarju Ewropew. Dr. Abela ħabbar dan f'intervista li saritlu mill-kap tal-aħbarijiet ta' Newsbook, il-ġurnalist Matthew Xwiereb, fil-barraka ta' fuq fil-Belt Valletta. Il-Prim Ministru ħabbar ukoll li permezz ta' avviż fil-Gazzetta tal-Gvern, Edward Scicluna mhux se jibqa' jservi fuq il-bord tal-MFSA. Dwar il-kariga ta' Scicluna bħala Gvernatur tal-Bank Ċentrali, il-Prim Ministru ttama li dan jieħu d-deċiżjoni tiegħu sa tlieta li ġej, meta jitlaqqa l-Kabinett. Mistoqsi dwar ir-riforma fil-qasam tal-ġurnaliżmu, il-Prim Ministru żvela li fil-jiem li ġejjin il-Gvern se jimplementa d-direttiva anti-SLAPP u se jkun wieħed mill-ewwel gvernijiet fl-Ewropa li jagħmel dan. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-qasam tal-ippjanar u qal li l-Gvern se jwettaq riforma kbira għax se tibdel il-mod kif jaħdmu uħud mill-iżviluppaturi. Semma li permezz ta' din riforma ix-xogħol fuq iżvilupp mhux se jkun jista' jibda qabel ma jkun deċiż l-appell. Tkellem fit-tul dwar is-settur tal-enerġija, semma l-investiment fit-tieni interconnector, il-ġenerazzjoni tal-enerġija rinnovabbli lil hinn minn xtut Maltin u l-ftehim li sar mal-Libja. Dwar is-sistema ta' distribuzzjoni, Dr. Abela qal li f'7 xhur sar xogħol li s-soltu jsir f'6 snin fejn tqiegħdu 82 kilometru ta' cables ġodda. Minkejja dan qal li baqa' żoni fejn għad irid isir l-investiment bħal gżira. Ħabbar ukoll pjana l-investiment qawwi f'Għawdex. Mistoqsi dwar rapport ta' żbroff ta' drenaġġ fil-baħar, il-Prim Ministru xejjen dawk li sejjaħ bħala qlajiet li s-sistema ta' drenaġġ mhix laħħaq u qed tiżbroffa. Fl-istess waqt qal li l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma għaddejja b'investiment ta' 310 miljun euro. Mistoqsi dwar il-Platform Workers, Robert Abela fakkar li kien dan il-Gvern li leġiżla u konferma li mijiet ta' permessi ġew irrifjutati. Qal li pajjiżna għandu biżejjed xufiera tal-Y-Plates u food couriers. Qal li ttieħdet deċiżjoni strateġika li ma jeħtieġ iktar minn dawn il-ħaddiema u jintużaw il-ħaddiema li hawn bżonn. Dwar Stewart, il-Prim Ministru wieġeb li l-Gvern ħa passi immedjati fl-arbitraġġ internazzjonali biex jieħu dak kollu li hu dovut lill-Istat Malti u akkuża lill-Oppożizzjoni li tibqa' tbieħ narrattiva li l-Gvern m'għamel xejn biex jiddefendi l-interess nazzjonali. Il-Prim Ministru temm jgħid li l-Partit Laburista jrid jibqa' jkun partit miftuħ għal kulħadd. Qal li kull meta l-Partit Laburista pprova jingħalaq fih innifsu kien fl-Oppożizzjoni. Dr. Abela qal li biex isiru l-bidliet u r-riformi, il-Partit Laburista irid ikun b'saħħtu fil-Gvern u miftuħ għal kulħadd.